Siringi, drogi, remettar u dem mal-art. Dawn huma wħud mix-xeni u rwejjaħ li jgħixu fihom 48 familja fosthom tfal f'kerrejja fil-Ħamrun. Dawn il-familji fetħu qalbhom magħna dwar kif ma jħossuhomx komdi ġo djarhom stess. Għas-sigurtà tagħhom għażilna li nagħtu l-identità tal-persuni li tkellmu magħna. Dan il-flet minn filgħodu sa flaxija bin-nies jieħdu drogi hemm ġew. Iħallu l-affarijiet sakemm qed jieħduhom hemm ġew. U ma jagħmlu ħsara lil ħadd, jien niġinaw nqum x'inhu ma jieħdu, imma li jħallu s-seringi barra. Il-bottijiet bil-pipa tal-kok u affarijiet kollox barra, hawnhekk hawn xjuħ hawn tfal, it-tfal laqas għadhom joħorġu jilagħbu fil-kurutur. U xjuħ l-istess l-anzjani l-istess ħaġa laqas għadhom jidhru l-barra. Il-familji li tkellmu magħna qalulna li kemm il-darba ġew wiċċ imwiċċ ma' persuni li ma joqogħdux f'din il-binja fejn dawn jikru dan il-flet tal-gvern mingħand persuna li jinsab rikoverat f'Monte Carmeli għal prezz ta' 150 euro ta' żewġ tiljieli biex hemmhekk jabbużaw mid-droga. Dan il-flet u dejjem miftuħ hekk kif il-bib u żgassat. Kien hemm il-pipa bil-kok, dolodu. Hemm it-tokki ta' steringi hemmhekk, jien immaġina li minn kollox jieħdu hemm ġew. Synthetic paper żgur, għax jiena laqas il-gallerija ma niftaħ, hawnhekk isek tħaltan Bob Marley ġieli jkun. Daħna sħiħa, il-kurutur. Se niftaħ biex nidħol ġewwa, wieħed għal naqra ma tafanniex għall-wiċċi. Sewwa hekk, missewwaw. Aħna qatt ma kellna dawn l-affarijiet dawta, issa li qed jiġru dawn l-affarijiet. Fil-gallerija tiegħi ma nistax noħroġ għax inkollu jpejpu sintetik. Irrid nagħlaq il-gallerija għax jifgaw lid-dar. Għalulna li sa dakinhar stess li morna, il-familji li jgħixu fil-kerrejja kellhom ikeċċu lil persuna li kien taħt l-effett ta' droga. Minn kollox, nies jaqgħu mal-art bis-sintetik, jidħlu fil-bibin tan nies eżempju da l-istess hawnhekk. Ġimgħa ilu għadu kif daħal fil-posta taħtu lil min joqgħod hemmhekk alla oħroġ għax hawnhekk tiegħi. Imnalla kien it-tifel tagħha. Keċċih il-barra. Saħansitra qalulna wkoll li darba minnhom huma salvaw ħajja hekk kif irnexxielhom iċemplu għall-għajnuna fil-ħin. Iżda minkejja talbiet repetuti biex xi ħadd jismagħhom ħadd mu jieħu azzjoni. Għamt il-pulizija ġbajna morru, il-housing ġbajna nagħmlu rapporti minn kollox għamilna. Ħadd ma ħa azzjoni. Illum li ħallew il-pipa bl-affarijiet kollha barra, kien morna l-assa, ċempilna lil ta' drug squad, kellna niġu nkeċċu ħaħna. Dal-bniedem li kien hawn wara li keċċejnieh, taraw il-pulizija. Tal-housing għal xejn. Għal tal-housing għal xejn, bir-rispett kollu lejhom imma l-xejn. Pulizija ma jiġux, le ma jiġux mhux vera. Stallum kieku sar xi ħaġa wara li n-mewt mbagħad wara li ġri accident sewwa mbagħad ħajġu u dak li jkun jitfgħu il-ħabs ma jgħidux li ħorġ apponta minnhom. Sewwa ġew in-nies ikollhom ħafna affarijiet fuqhom ma tix tafdhom. Fil-kerrejja kelmitna dwar il-biża' tagħha. Ma tistax tafda tfal barra, għas nista' nibgħatu jixtri. In-nies inkollu diħlina u ma jqogħdux mhumiex minn hawn. Fimt, imbarazza kien hemm fiex kun hemm dolodu. Ma nafx li ma raġuni jużaw raħ it-tifel kien ħajmissu bidejh. Fimt, tal-affarijiet iddejqhom kif it-taraġ. Ma tistax tafdhom it-tfal. Irrabjati għas-sitwazzjoni ir-residenti ridu jwasslu messaġġ wieħed. Għana noqogħdu hawnhekk nixtiequ li dan messaġġ jasal għand l-awtoritajiet biex jagħtu kasna ġarna letteralment minn sina u ċamplu pulizija 3 darbit, 4 darbit, 5 darbit ma jiġux ma jikkalkulawniex. Għal dal-każ illum morrajt veru ġew, imma wara sija u nofs, wara sija u nofs se taħareġ b'sikkina, qattal kulħadd. Weġġal xi ħadd aħna għandna tfal hawnhekk għandna l-anzjani u nixtiequ li niġu stmati ta' nies. Għax hawn dieħlu ħirġin ma jjalata ġabuh, ħlif drogi, għad-drogi jsibuh dal-post.